Ir-rapport tal-Grupp Greco li jiffoka fuq il-ħidma tal-pajjiżi Ewropej kontra l-korruzzjoni jindika b'mod ċar il-falliment tal-Gvern ta' Roberta Bela f'din il-ħidma li suppost hija priorità għal pajjiżna. Dan hekk kif minn Kastilja twettqu biss 2 mit-23 rakkomandazzjoni li kien għamel ir-rapport Greco is-sena li għaddiet. L-aktar fattur inkwetanti li joħroġ mir-rapport ippubblikat aktar kmieni matul il-ġurnata ta' Tlieta jispikka fil-fatt illi l-Gvern Laburista għadu ma wassal ebda tip ta' strateġija ċara fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Huwa proprju għalhekk li l-Greco jpoġġi pressjoni kbira fuq Roberta Bela biex fi żmien 18-il xahar iwettaq fil-prattika r-rakkomandazzjonijiet li qed isiru jekk verament irid jiġġieled b'serjetà l-pjaga tal-korruzzjoni. Ir-rapport Greco jitkellem ukoll fuq il-Persons of Trust u jgħid li dawn għandhom jinżammu f'numri minimi jekk verament il-Gvern irid inaqqas l-abbuż u l-ħela ta' flus. Dan qed jaffettwa wkoll il-livell ta' trasparenza li wieħed jistenna fuq livell ta' entitajiet governattivi. L-istess rapport jitkellem anke fuq il-korp tal-Pulizija u l-ħtieġa ta' aktar riżorsi, filwaqt li jsemmi l-bżonn li jiġu protetti uffiċjali tal-Pulizija li jkollhom il-kuraġġ jitkellmu u jikxfu każijiet serji ta' korruzzjoni. Fil-konklużjonijiet tal-Greco jissemma anke l-Kummissarju tal-Standards u l-bżonn li dan l-uffiċċju tant importanti jissaħħaħ tassew għaliex bħalissa għad hemm ċertu limitazzjonijiet sa fejn jista' jopera.